Jiena Patri Mario Attard Kapuċin u qed nilqakom għal dawn is-sensiela ta' klips fuq il-ħniena ta' Alla, l-opri tal-ħniena li jmissu il-ġisem. Hawnhekk qegħdin fil-post kif qed taraw tal-Klarissi, il-Kunvent tal-Klarissi, post tas-sew ta' paċi u ta' ħniena. Għalhekk l-ewwel opra tal-ħniena li l-Mulej qed jagħtina permezz tal-Knisja tiegħu hija din: itmal minnu bil-ġuħ. Min huma l-imġewħin? Ovvjament l-ewwel li jitlanna f'moħħna huma l-imġewħin dawk li m'għandhomx jieklu li huma ħafna. U ħafna huma dawk fostna l-Maltin illi jagħmlu din l-opra tal-ħniena, speċjalment ma' nies li m'għandhomx jieklu, kemm jipprovdulhom. Din hija ħaġa importanti, però madwarna jeżistu wkoll persuni li huma mġewħin. Imġewħin għall-kelma tajba, imġewħin għall-imħabba vera. Illum ejja nitlob il-Mulej waqt li qed nara dan il-klipp: Mulej, misli qalbi, ħanieħu ħsieb l-imġewħin tas-soċjetà tagħna. Tista' tkun il-ġara li m'għandix tiekol. Jista' jkun il-missjoni, jiġifieri persuni li għandhom bżonn l-għajnuna anke barra minn Malta u nagħti dik id-donazzjoni. Però jista' wkoll ikunu persuni iħokku miegħi li għandhom bżonn kelma ta' inkoraġġiment għax imġewħin għall-imħabba. Għatijilhom għaliex meta tagħtihom kelma tajba timlilhom l-istonku tagħhom, timlilhom il-qalb tagħhom. Wara kollox, jekk intu jien imġewħin, żgur li aħna mġewħin għal kelma importanti, il-kelma ta' Alla. Mela itmal minnu bil-ġuħ. Kun lid tal-missier illi jitma' lil-uliedu imġewħin għaliex għandhom bżonn jieklu, però mod speċjali imġewħin għall-imħabba.